Proġett internazzjonali ġdid marbut mal-esplorazzjoni tal-qamar se inkludu wkoll kontribut ta' kumpanija Maltija. Ir-Rover LoveMeM li mistennijiet nieda lejn l-aħħar tal-2028 se jisplora żoni qrib in-nofsinhar tal-qamar fejn xjentisti qegħdin jistudjaw il-possibilità ta' preżenza ta' ilma u silġ. Il-kumpanija Maltija SpaceOmics qed tieħu sehem fil-proġett flimkien ma' kumpanija u istituzzjonijiet minn pajjiżi oħra Ewropej u mill-Istati Uniti. Proġett xjentifiku se jkun abbord Rover, Lunar Rover, dan huwa destinat lejn il-qamar fl-aħħar ta' żmien ta' 2028. Ġen huwa proġett fejn ir-rover jillandja fl-inħawi tas-South Pole tal-qamar, hekk imsejjaħ Shackleton Ridge, huwa miexi jieħu ir-riżultati bħal pereżempju radjazzjoni, temperatura, it-tip ta' ħamrija jew il-materjal tal-qamar fejn jinsab, possibilment l-involviment ta' ilma jew silġ li jinsab fis-South Pole tal-qamar. Il-professur Joseph Borg qal il-proġett se jkompli jibni fuq riċerka li diġà saret minn Malta tal-bioteknoloġija u l-mediċina spazjali. Spjega li d-data miġbura mir-rover tintbagħat lejn satellita u mbagħad lejn id-dinja biex tkun analizzata. Materjal, riżultati li jinsabu jew meħuda mir-rover fuq il-qamar jintbagħtu lejn satellita Bat mis-satellita tinġib lejn Malta. Se jkun jismu dan ir-rover? Dan ir-rover jismu LoveMeM. L-isem huwa acronym, però huwa intenzjonat għal Lunar Volatiles Mobile Unit. Il-proġett ħabbar waqt iċ-ċerimonja tal-iffirmar ta' Malta tal-Artemis Accords, qafas internazzjonali mexxi minn NASA dwar esplorazzjonijiet spazjali paċifiċi u sostenibbli.